Pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għandhom jibdew jiġbru tarif dwar ċerti passiġġieri dan f'miżura oħra maħsuba biex tiġġieled it-terrorizmu u reati kriminali serji. Għal dan il-għan se tidħol fis-seħħ direttiva li qed issir referenza għaliha bħala PNR li tfisser Passenger Name Record. Din hija direttiva li d-diskussjoni dwarha ilha għaddejja snin, partikolarment minħabba nuqqas taqbil bejn il-Kunsill tal-Ministri u l-Parlament Ewropew. Iżda il-ġimgħa il-Ministri għall-Intern tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea qablu fuq kompromess. Fil-waqt li kull pajjiż irid ikollu sistema li tiġbor informazzjoni ta' passiġġieri fi vjaġġi internazzjonali, għandhom jiggarantixxu wkoll il-protezzjoni tal-privatezza u informazzjoni personali. Dan ifisser li l-linji tal-ajru fi ħdan l-Unjoni Ewropea huma fl-obbligu li jgħaddu informazzjoni ta' passiġġieri li jkunu se jitilqu jew jidħlu fl-Ewropa. Fl-istess waqt il-linji tal-ajru mhumiex obbligati li jgħaddu informazzjoni ta' passiġġieri li vjaġġaw internament fl-Unjoni Ewropea. Din is-sistema se twassal biex l-Istati Membri waqfu ċentru ta' informazzjoni tal-passiġġieri li se jirċievu l-informazzjoni mingħand il-linji tal-ajru. Ir-regoli l-ġodda jgħidu li għal-bidu l-informazzjoni se tinżamm għal 6 xhur, filwaqt li l-proċedura biex wieħed jikseb aċċess għal din l-informazzjoni mhix se tkun faċli għaliex l-Unjoni Ewropea trid tħares id-drittijiet taċ-ċittadini wkoll. Fil-fatt għal dan il-għan iċ-ċentru tal-informazzjoni tal-passiġġieri huwa fl-obbligu li jappunta uffiċjal tal-protezzjoni tad-dejta.